Għamel illum ħanibdew kapitlu 23 tal-Vanġelu ta' Mattew. Isimgħu. Imbagħad Ġesu kellem lil folol u lid-dixxipli tiegħu bil-qal. L-iskribi u l-Farisej poġġew fuq is-siġġu ta' Mosè. Għalhekk kull ħaġa kwalunkwe li jgħidulkom ipprattikawha u żommuha. Imma tagħmlux skont emilhom għax jgħidu u ma jipprattikawx. U jorbtu tabijiet tqal u diffiċli biex jinġarru. U jpoġġuhom fuq spallejn in-nies. Imma huma nfushom ma jridux iħarkuhom imqar b'seba' wieħed tagħhom. Ma jagħmlu l-atti kollha tagħhom biex ikunu osservati min-nies. Għax iwessaw il-filatteri tagħhom u jtawlu l-ġmiemen tal-bieshom u jħobbu l-post tal-unur fiċ-ċeni u s-siġġi tawlenin fis-sinagogi u t-tislim rispettus fis-swieq. U li jkunu msejħin rabbi min-nies. Mintom, tkunux msejħin rabbi għax wieħed u l-għallim tagħkom u intom il-koll aħwa. U sejħu l-ħadd missierkom fuq l-art għax wieħed u missierkom ismewieti. Lanqas m'għandkom tkunu msejħin mexxejja għax il-mexxej tagħkom wieħed il-Kristu. Imma l-ikbar fostkom se jkun serv tagħkom. U kull min jolli lilu nnifsu għad ikun umiljat. U min jumilja lilu nnifsu għad ikun imolli. Amen. Amen. Missien tismawiet. Grazzi tal-li oġbok tiġborna fiħdanek. U iva nistgħu ngħidu li esperjenzjajna l-imħabba tremenda tiegħek, imħabba illi la kellha bidu u laqas kollha tmiem. U dina wassaltilna f'ibnek Ġesu, il-garanti tagħna. Ir-ras rappreżentattiv ta' razza ġdida li inti qed tiġbor għalik poplu li huwa magħruf b'ismek. Grazzi missier tal-li il-grazzja tiegħek laħqet imqar lilna. U hekk aħna mulej llum ninsabu tant u tant grati quddiemek illi mxejt magħna mhux skont ħtijietna, ma skont il-kobor tal-imħabba fidila tiegħek lejna. U għaldaqstant nitolbuk mulej biex bħala ulied adottivi tiegħek kompli għallimna mulej, kompli ħarriġna fil-modja tal-ġustizzja. Kemm lienna mulej li aħna adulti u li nixtiequ anke nkomplu nagħtu il-frott fix-xuħja tagħna kif ukoll il-dawk li għadhom teneri fl-età, għadhom żgħar, nitolbuk mulej biex il-koll kemm aħna tqabbadna fuq dik il-triq id-dejqa li twassal għal ħajja eterna. Amen. Darba tlajt il-belt mal-familja jiena u esibizzjoni Nikola jiena u għedtila l-marra tlaw fil-kavallir ta' San Ġaku dejjem ikun hemm xi wirja għaddejja u tlajna nimbuttaw il-prem qudiemna u xi wasalna u nara dawn xi mit ritratt oxxen u vulgari. U l-marra tila dawar dembek u tlaqna l-barra. Għaliex il-ħmiċ ma jogħġobnix. Hemm jgħid ilu inti skruplus, il-ħmiċ jiena ħobb inti tikketta waħda ħmiċ. Però l-esibizzjonijiet tafu intom mhux biss jinsabu fil-kavallir ta' San Ġagbu, jinsabu fit-toroq tagħna kullunkien. Kif fejn tħares iva kapaċi tara nies illi Ġesu jwissina dwarhom. Jiftinna jnejna dwarhom għax iħobbu jesebixxu ir-reliġjożità tagħhom. Però hija reliġjożità imkabbra. Dik hija ħaġa. Meta inti qiegħed tirreklama lek innifsek quddiem id-dinja ta' pasi inti tajjeb, però inti mkabbar fik innifsek. F'pajjiżna wkoll din il-marda hija mifruxa sewwa. Niftaħru b'missierna San Pawl. Imma mbagħad m'għandniex idea tal-Vanġelu li prijitkaw. M'għandniex idea tiegħu. U din l-ipokrizija rridu narfuha sabiex naħarbuha għax ma tagħmlilna ebda ġid. U l-qagħda morali tal-Lut fi żmien Ġesu kienet waħda patetika immensament. Kien hemm il-fdal talla ċertament, kien hemm nies
minoranza ċkejkna li taraf il-Alla, pero bħala regola ġenerali kienu nies għalkemm jiftaħru li huma reliġjużi darba Alla f'Iżajja jiddeskrivihom illi huma l-għalqa tad-dwieli tiegħi illi għamilt il-ħajt madwara u saqqejta u ħadd ħsieba biex imbagħad ipproduċew biss għeneb qares. Għeneb qares. U dik hija il-qagħda li l-Ġesu kellu ħabbat wiċċu magħha fi żmienu. L-aħjar fost in-nies ta' żmienu kienu l-Fariżej. Il-Fariżej nikkalkulaw li forsi kien hemm xi 6,000 Fariżew u kien hemm xi 7 kategoriji differenti ta' Fariżej, mhux kollha kienu l-istess. Ġifieri fil-waqt illi it-tarif li għandna dwar il-Fariżej kienu illum nitqu bihom għaliex possibbli kien għamlu hekk, però nafu pereżempju illi kien hemm Fariżej kienu jsejħulhom il-Fariżew tal-Gundalla. Għaliex dawn il-Fariżej meta kienu jaraw marra ġejja kienu jagħlqu għajnejhom li ma jmux tiġihom it-tentazzjoni. Kienu jagħlqu għajnejhom u ovvjament kienu jitkaħlu ġo xi ħajt. U jagħmlu Gundalla. Meta jiltaqgħu flimkien qed hemm wieħed jgħid jien għandi żewġ Gundalli ta' inti m'għandek xejn jien għandi 4. Dak it-tip ta' reliġjożità li hija komika ma kienu jagħmlu bis-serjetà. Kienu jagħmlu bis-serjetà. Kien hemm Fariżej oħrajn pereżempju li kienu ħin kollu jikkalkolaw kemm Alla huwa obbligat magħhom minħabba l-opri tajba li jkunu għamlu. Però kien hemm kategorija oħra illi kienu jesibixxu lista miktuba fuq parċmina imdendla bil-labar ma spallejhom, lista twila tal-opri tajba li jkunu għamlu. U ta' xut minnhom kienet kaxkar mal-art, mur irfisilhom, xibqa minnek. Ġifieri din il-nies illi iħobbu jesibixxu u dawn in-nies kienu bla mistija ta' xejn u jaħsbu li allura huma aħjar ma' ħadd ieħor. Infatti il-kelma Fariżew tfisser separat. Separat. Aħna m'aħniex bħal Marmalja, m'aħniex bħal Popolin. Infatti fil-Vanġelu ta' Ġwanna naqraw illi dawn in-nies dal-Popolin li ma jafix il-liġi dak huma misħuta. Imma aħna le. Aħna nafuha l-liġi, u żgur li kienu jafuha, ma kinux jagħmluha. Ma kinux jagħmluha. Kienu jagħmlu dawn il-ħafna teatrini biex impressjonaw in-nies u l-liġi talla warbuha fil-ġeb. U Ġesu allura irid jiftinna għajnejna. Illi hawn iva u għad hawn sakemm in-natura umana għadha magħna hawn din il-kasta ta' nies illi jippretendu li huma superjuri għal ħadd ieħor. U maħjar ma' ħadd ieħor illa għaliex għandhom ċerta tarif. Il-Bibja jafuha. U frattant Ġesu iwissina kontra dawn l-għalliema nieqsa mill-prattika. Nieqsa mill-prattika. Irridu narfu Ġesu kif qal illi qal l-iskribu l-Fariżej poġġew fuq is-siġġu ta' Mosè. U llum hawn nies iva. Aħna jirreferu għal infushom bħala il-Maġisteru tal-Knisja. Illi huma għandhom id-dritt, minn fejn ġabu da dritt ma nafx. Għax hekk tara l-istorja tagħhom ta' immoralità, ta' kefrija, ta' ħażen, ta' korruzzjoni, minn fejn ġabu da dritt. Illi jgħidu aħna li ninterpretaw il-kelma t'Alla, għandkom bżonn lilna, aħna skaluna ogħla minnkom. Għandkom bżonn lilna. Ġesu, għawek qed jgħid dawn l-iskibu l-Fariżej poġġew li nfushom fuq is-siġġu ta' Mosè, fuq is-siġġu tal-awtorità biex interpretaw il-liġi għalikom. Intomx kapaċi. Imma aħna kapaċi. U allura Ġesu irid meta ikompli jgħid li għalhekk kull ħaġa kwalunkwe li jgħidulkom ipprattikawha u żommuha. Fis-sens li sakemm qegħdin jgħallmukom sewwa mill-kelma t'Alla, żommuha. Imma tagħmlu skont emilhom għax jgħidu u ma jipprattikawx. Ġesu ovvjament b'nadi oħra jikkundanna l dal-mexxejja reliġjużi minħabba it-tradizzjonijiet umani li ivvintaw meta inti tadotta regoli ivvintati mill-bnedmin bħala parti mir-reliġjon tiegħek. Tispiċċa biex il-kelma t'Alla tiegħek ġenb. Dejjem hekk jiġri u dejjem hekk ġara.
dejjem. Dawn il-Farizej kienu famużi għal kif jevadu l-ispiritu tal-liġi. Ġesu f'Mattew fil-Pritka fuq il-Muntanja enfasizza ħafna illi l-liġi mhux għax sempliċement tgħid la toqtolx walla ngħid jiena qatt ma qtilt bil-pistola jew bis-sikkina. Ma ġesu qal anke jekk tobgħod. Mumkin jagħmel li tista' tobgħod. Tista' tobgħod il-ġentili, il-pagani, tista' tobgħodhom. Għax dak mhumiex mir-razza tagħna, ara daqsxejn. Hawnhekk Ġesu jirrikonoxxi r-rwol leġittimu tagħhom bħala għalliema, imma jiddenunzja il-falsità tagħhom, il-falsità f'imġibithom u t-tradizzjoni tfieħa u anke anti-bibliċi tagħhom. Ovvjament, sakemm jgħalmu fuq qbil l-Iskrittura, infatti anke nisimgħu kemm il-darba. U anke intom ġieli għattuli smajt qassis fuq ir-radju kien jitkellem bħalna. Iva, sakemm qed jagħmlu tajjeb. Infaħru lil Alla. Imma rridu noqogħdu attenti illi ma niddakkrux imbagħad mill-falsità fejn qegħdin idefsu, idaħlu tagħlim mal-Iskrittura bħalli kieku huwa tal-istess importanza. Ġesu hawnhekk qed iwissina allura biex kif ngħidu bl-Ingliż don't throw away the baby with the bath water. Mal-ħażin m'għandux jeħel it-tajjeb. Vera jew le? Għami meta taħsel it-tarbija żomma. U l-ilma maħmuġ, forsi wkoll bil-pipi tarmih il-barra. Irridu niddistingu illi nassiguraw ruħna illi ejjew inżommu sħiħ mal-verità ta' Alla. U kwalunkwe ħaġa li qiegħda tagħti jew tfixkel il-verità ta' Alla dik irridu allura inwarbuha. Ġesu f'dan il-kapitlu allura se jkompli jiddenunzja lill-Fariżej. Gwaj wieħed wara ieħor se jippronunzja issa li wasal fit-tmiem il-ministeru tiegħu, hawnhekk bħalli kieku issa m'hemm xejn x'iżommu, jaf li ħajmut u allura jrid jurihom il-qagħda falluta, spiritwalment falluta tagħhom. Il għaliex fil-waqt illi jgħalmu Ġesu qed jgħidulhom tagħmlux skont emilhom għax jgħidu u ma jipprattikawx. Pawlu għandu pass fir-Rumani 2 fejn jgħid li jekk inti seħlek nifsek ludi u sserraħ fuq il-liġi u tiftaħar balla u taf ir-rieda tiegħu u tapprova l-ħwejjeġ essenzjali billi inti istruit mill-liġi. U tinsab perswas li inti nnifsek gwida tal-omjin, dawl għal dawk li ma fid-dlam, għallim tal-boloħ, għallim ta' tfal ċkejknin, billi għandek il-formulazzjoni ta' tarif u tal-verità fil-liġi. Int mela li tagħlem il-ħadd ieħor, qiegħed tagħlem lek innifsek. U dik l-isfida illi il-kol kemm aħna rridu noqgħdu attenti bħala Kristjani, illi ma ninqabdux f'din ix-xibka illi ħsiebna biex nagħmlu l-ħadd ieħor meta aħna nfusna maħniex qegħdin navvanzaw spiritwalment. Int li tgħid biex ma jikkommettux adulterju, tikkommetti adulterju int li tistmel l-idoli, tisraq imqades int li tiftaħar bil-liġi, tittiżonora l-Alla permezz tal-ksur tal-liġi tiegħek. Għax isem Alla hu midej fost il-ġentili maħabba fikom. Ara ma naqgħux f'din l-istess nassa tal-Fariżej illi sibna biex nippritkaw u sibna biex nitkellmu u sibna biex nagħlmu meta aħna nfusna imwaħħlin ġokandot. Jiddu għadu attenti. Irridu ta' bilħaq nimmiraw għal dan l-ideal illi Ġesu jpoġġi qudiemna. Kun semmieħ u kun ukoll għamil. Mhux biss tisma' għamel ukoll. Għamel ukoll. Weħlet ġo moħħi kotazzjoni tal-poeta Rumi mill-Afganistan fis-seklu 13. Da Rumi qal il-bieraħ kont intelligenti u rrid nibdel id-dinja. Illum jien għaref u rrid nibdel lil nifsi. Kellna bżonn naraw allura n-nies inqas intelligenti u aktar orrif. Dik il-ħokma li tkellimna dwarha milux l-erf li inti għandek is-sena biex dak li qed titgħallem titraduċih f'ħajja ġusta u qaddisa quddiem Alla. Allura il-motto tagħna bħala Kristjana għandu jkun nitgħallem biex nipprattika. Nitgħallem biex nipprattika. Jekk titgħallem biss qed tikkundanna lek innifsek.
nitgħallem biex nipprattika. Dabba kien hemm 4 żgħażagħ u marru għal kafè u 4 pastizzi tas-serkin u qegħdin jitkellmu bejniethom u l-taħdita waqgħet fuq liema hi l-aħjar traduzzjoni tal-Bibja. Qed tifhem u wieħed minnhom qal l-verżjoni awtorizzata għandha Ingliż sublimi sabiħ kapaċi titgħallem bl-amment antika testjata biżmien dik hija traduzzjoni tiegħu. Ieħor qal le il-Legacy Standard Bible l-aħjar ila xi traduzzjoni littera kull meta ċċekkjajta sibta fidila u preċiża u ieħor qal le insew jiena rrid parafrasi Bibja miktuba b'Ingliż modern, sempliċi li tiftija malajr. U raba wieħed qgħad kwiet u darbu għalulu inti. Għallhom jiena il-traduzzjoni ta' missier toġobni. Ewa liema traduzzjoni għalulu. Għalulu għalilhom hija l-iskrittura tradotta f'Imġibtu jum wara jum. Ma kienx importaħ liema traduzzjoni. Ma kien qed jaraf missieru Bibja ħajja. Bibja ħajja. Dak li jaqra kien iwettqu ġurnata wara ġurnata. Għalihom hija l-aħjar tradizzjoni għax hija tradizzjoni ħajja u effettiva illi qatt rajt. Ġesu allura jkompli biex jiftinna għajnejna. U jgħidilna li dawn in-nies li jħobbu jagħmlu din il-wirja kontinwa tar-reliġjożità mkabbra tagħhom jorbtu tagħbijiet għalu diffiċli biex jinġarru u jpoġġhom fuq spallejn in-nies. Huma esperti filli jgħidu lil ħaddieħor x'inhuma d-dmirijiet u d-doveri tagħhom u aktar ma jgħabbuhom tant l-aħjar, aktar ħossuhom tajbin. Imma huma nfushom ma jridux iħarkuhom dit-tagħbija enormi qed ipoġġu fuq in-nies, ma jridux iħarkuhom qar b'seba' wieħed tagħhom. Ara daqsxejn. Illi inti tasal biex tjassar erwieħ oħra, timponi fuqhom tradizzjonijiet il-Bibja ma tikmandomx, m'għandhom ebda warrant bibliku bħal penitenzi, pellegrinaġġi, miżati, astinenzi, flagellazzjoni, qrar, tewbiet, rużarji li l-Bibja ma tikmandomx imma jgħabbuhom fuq in-nies. Jgħabbuhom fuq in-nies. Din it-tali kondotta hija inkonsistenti. Ħini, imbierek huwa dak li kapaċi jgħid kunu imitaturi tiegħi. Kwalunkwe għallim kapaċi li mingħajr bis-sinċerità kollha kapaċi jgħid ixbħu lili. Kunu imitaturi tiegħi. Pawlu qala bħala apostlu ġenwin ta' Ġesu Kristu. Il-Filippin qalilhom kull ma rajtu, u osservajtu u smajtu minn għandi għamluh u alla taslim ikun magħkom. Ma kellux għalfejn jaħeba wara ebda kantuniera. Ma kellu għalfejn jaħeba xejn wara subaħ, bieda trasparenti illi dak li kien jgħallem kien hu nnifsu jagħmlu u kien hu nnifsu kol simpatetiku ma' ħaddieħor. Bħalma missieru huwa simpatetiku ma' wliedu li għadhom torja, għadhom bla esperjenza. Tiftakru kif iddeskrivu nnifsu bħala li qed tredda lill-ulieda dik l-għoża u b'dik l-imħabba. Le, il-nies reliġjużi mkabbra fihom nfushom ħsiebhom biex jimponu fuq ħaddieħor. Jaqsu l-ħaddieħor imma huma imbagħad jagħmlu li jridu. Reliġjożità imkabbra. Reliġjożità mkabbra. Ġesu jiddeskrivi hekk ara. Jagħmlu l-atti kollha tagħhom kwalunkwe ħaġa li jipprattikaw. Jagħmluha biex ikunu osservati min-nies. Għax iwessaw il-filatteri tagħhom u jtawlu il-ġmiemen tal-biesom. Kull ma jagħmluh biex jaraw in-nies. Allura huma n-nies nieqsa minn relazzjoni ġenwina malla. Ma jfux jiġifier li inti timxi malla fl-umiltà illi iħobbu tjieba, illi għandhom din ix-xewqa biex jogħġbu lill-Alla u mhux lill-bnedmin. Din hija dawn huma nies li rridu jkunu gratifikati karnalment, irriduha ta' rappreżentanti tal-Alla, però meta Ġesu nnifsu
l-aħjar rappreżentant Alla. Ibnu stess, mexa fostna x'differenza kien hemm? X'differenza kien hemm bejn il-Farizej u Ġesu. Ġesu l-umli u l-manswed illi sibu biex jaqdi u l-Farizej illi mwarbin għalihom fuq pedestal għalihom, arawni u la tmissunix. X'differenza. Tant kien hemm kontrast illi l-Farizej ma setawx jissapportu iżjed li Ġesu Kristu. U kellhom infatti isalbuh ma' salib. Dawn in-nies jużaw ir-reliġjon bħala mezz taqlieħ u popolarità. Sikkwit it-tnejn flimkien. Illieh personali u popolarità. Illi jridu jkunu popolari miżmuma fuq wiċċ l-dejn. Fatti jgħid li kull ma jagħmluh biex ikunu osservati. Biex in-nies jarawhom. U jifirħulhom u jgħidu il-motiv huwa motiv żmerġ. Aħna ma ngħixux u lanqas nimxu fil-qudusija u fl-imħabba biex jarawna n-nies. Mhix tagħna quddiem Alla. Quddiem Alla li jara li josserva fis-sigriet. Għalhekk Ġesu qal meta tagħmlu l-karità jew issumu jew titolbu tagħmlu wiex għal wiċċ in-nies. Imma għamluha quddiem Alla missierkom li jara fis-sigriet u Alla li jara fis-sigriet imbagħad jippremjakom fil-beraħ. Dawn il-Farizej u nies oħra bħalhom kienu esperti filli iwessaw il-filatteri tagħhom. X'kienu l-filatteri? Mosè fil-liġi tiegħu għalilhom biex jiftakru kontinwament fil-liġi li tom. U fil-Deuteronomju 6 vers 8 wara qalilhom li inti għandek tħobb il-mulal tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa kollha tiegħek. Dawn il-kmandament il-kbir, dawn il-kelmiet li qiegħed nordnalek illum għandhom ikunu f'qalbek u tgħallimhom tajb il-uliedek u titkellem fuqhom qiegħed f'darek intu mixi fit-triq, x'inti mteġġ, x'int tqum u torbothom bħala sinjal fuq idek u jkunu bħala filatterija bejn għajnejk. Mela, kienu jkunu dawn taxxi tal-ġilda u fihom kienu kun hemm biċċiet tal-parċmina b'xi vers mill-Iskrittura. U kienu jilbsuh jew hawnhekk fuq moħħhom u anke hawnhekk fuq idhom. Eventwalment il-lud bdew jagħmluha litteralment il-ħaġa. Il-ħsieb tagħha kien illi Alla jrid illi kull ma naħsbu u kull ma nagħmlu il-ħsibijiet u l-azzjonijiet tagħna jkunu diretti u jkunu dominati mill-kelma tiegħu. Dak kien l-ħsieb kollu. Imma dawn il-Farizej sabdew iwessaw mill-filatteri. Allura kienu żgħar, kaxxa żgħira. Imma mbagħad tkun tara xi Fariżew għaddej b'xi kantun quddiem wiċċu. Biex jimpressjonaw aktar lin-nies. Aktar minn hekk ukoll itawlu l-ġmiemen tal-bieshom. Alla qalilhom biex tiftakru dejjem li intom tinsabu frabta miegħi mal il-biesi tagħkom għamlu zigarelli blu u dendluhom ħitwhom biex kull darba taru xulxin tajdu aħna il-poplu ta' Alla, distint għalih, aħna nappartinu għalih. Imma meta dan il-farizejizmu, din l-esibizzjonizmu bina nfusna, bdiet tikbrilhom, bdew il-kull ġummina kien jagħmluha twila kemm jista' jkun. Kemm huwa faċli illi naqgħu għall-esternaliżmu. Dak li jidher huwa importanti, dak li ma jidhirx, dak li huwa fil-qalb ma nagħtux kasu. Ġesu aktar quddiem se jgħidilhom intom tnatfu d-dix minn barra, imma minn ġewwa mimliħa taħsir u ħmieġ. Il-kelma talla tiddomina l-ħsieb u l-azzjoni tagħna. Ma dawn in-nies sakemm jieħdu l-prosit minn għand xulxin, allura daqshekk tajbin. Però kienu nies falluti, infatti Ġesu jgħid li dawna n-nies iħobbu l-post tal-unur fiċ-ċeni, ifittxu l-postijiet prominenti u s-siġġiet ewlenin fis-sinagoga. Is-sinagoga kienet kulħadd seta' ipoġġi qisu ċirku
u fin-nofs kien hemm fejn jinżammu l-iskroll tal-liġi, il-Bibja. U allura li żed postijiet ta' onur kienu qrib il-kaxxa fejn kienu iżommu il-Bibja. Dak iż-żmien mhux kulħadd kellu l-Bibja tiegħu, titmur is-sinagoga biex tismagħha moqrija. Tajjeb? U dawn in-nies kienu b'kilba fuqhom biex joqgħod fuq quddiem-net għax fuq quddiem-net ħajrhom kulħadd. Il-ħsieb huwa ħażin, il-ħsieb huwa korrott. U kemm dan l-ispirtu ittieħed matul is-sekli, jekk naraw l-istorja tal-Knisja, ittieħed tant illi nafuha bħala it-titoli li nataw, l-eċċellenza tiegħu, l-qdusija tiegħu. Għad immaġinaw xi ħadd verament umli quddiem Alla u jaċċetta dawk it-titli. Il-gradi fil-ġerarkija kattolika, pereżempju, hemm 6, hemm il-lajċi, id-djakni, l-qassis, l-isqof, l-arċisqof, il-kardinal u l-papa. U magħhom mbagħad miet ta' titoli oħra li ngħataw matul iż-żminijiet. Dan mhux l-ispirtu, dan huwa l-ispirtu, dan huwa l-ispirtu Ġesu qed iwissina kontrih. Qed iwissina kontrih. Ġabu Ġwanni darba kienu moħodin b'din il-marda. U Ġesu qalulu nixtiequ li tpoġġina wieħed fuq l-lemin u lew fuq ix-xelluk tiegħek fis-saltna tiegħek. Ġesu qalhom ja ħasra qas tafu x'qegħdin titolbu. Ma tafux intom titolbu. Dak l-ispirtu ta' gburija rridu narfuh u nrażnuh quddiem Alla. Imma meta niftakar illi l-ikbar bniedem ovvjament wara Ġesu il-qattex fil-fema ta' Ġesu kien Ġwanni l-Battista. Ġwanni l-Battista. U kif tiddeskrivih il-Bibja Ġwanni l-Battista? Kien hemm raġel mibgħut minn Alla, raġel. Id-difen kien mibgħut minn Alla però. Mibgħut minn Alla. Dawn huwa l-ispirtu li Ġesu rridna nħadnu. Dawn in-nies però ta' żmienu kienu jħobbu it-tislim rispettus fis-swieq, kienu joħorġu fis-swieq apposta biex jiltaqgħu man-nies ħalli n-nies tinżar kubtew qudiemhom. Jiena niftakar ta' tifel imbuż ir-rużetta tal-isqof. U hija xi ħaġa magħrufa li għal miet ta' snin il-Papa kien jġorruh purċissjoni letteralment parata bih fuq is-sedja ġestatorja. Dan mhuwiex l-ispirtu tal-Kristjaneżmu. Dan mhuwiex l-ispirtu li Ġesu rridna inħadnu. Li tinżel għal kubtejk quddiem prelat, Pietru meta daħal għand Kornelju, u Kornelju dik iċ-ċerta rispett intefar kubtejk quddiemu qallu qum minn hemm. Jien bniedem bħalek. Jien bniedem bħalek. Kemm faċilment ninsew, kemm faċilment nisvijaw jekk ma noqogħdux b'sebgħinejn fuqna nfusna. Iva, għall-ipokriti għal dawk li qegħdin jagħtu show bihom infushom, u din hija il-mira tagħhom, ir-reputazzjoni u l-impressjoni li ħallu fuq ħadd ieħor dak li interessahom, xejn iżjed. X'jgħidu n-nies fuqhom u l-impressjoni li jħallu fuq ħadd ieħor, ċoe irridu aktar minn kollox il-fama tajba. Il-fama tajba. Huma jikkonċentraw u jiffissaw fuq x'jaħsbu n-nies dwarhom. L-aħwa hemm bżonn nikbru u nkunu persważi u ngħidu ma jimpurtani xejn x'jgħidu n-nies fuqi, li importani hija l-approvazzjoni tagħna, il-barka tagħna fuqi u daqshekk. Daqshekk. Amin. Nisimgħu dwar il-Papa li jmur il-ħabs ta' Ruma għal żmien lejt biex jaħsel saqajn il-ħabsin. Tixini. Ovvjament bil-kru tal-kameramen miegħu biex imbagħad iġibu artiklu u jissemma fuq l-ħabarijiet kollha show.
U jekk ma narfux l-ipokrizija u l-falsità ta' dan il-Kristjaneżmu apostat, mela għadna lura ħafna milli naqbdu l-ispirtu li Ġesu jrid jgħaddilna. Il-karattru l-importanti l-aħwa, il-karattru. Mhux xejn ħaddieħu fuqek. Mhux kemm qed jgħid prosit fuqek. Il-karattru, l-interess ġenwin kif jarak Alla. Kif jarak Alla. Intix bniedem ġust, intix bniedem ta' bilħaq qaddis qudiemu, intix bniedem li taf tħobb u sservi lil ħaddieħor. Li interessah il-Kristjan ġenwin hija x'rabta qed imantni mal-Alla, x'relazzjoni għandu mal-Alla. Relazzjoni tajba tagħna mal-Alla ħadd irrifletti għax ir-relazzjoni tagħna mal-bnedmin ukoll se tkun tajba. Mikejja kapitlu 6 vers 8 Alla jgħid lin-nies jgħidulhom urikom bniedem x'inhu sewwa u x'jirrikjedi Alla minnek. Ħlief li tagħmel ġustizzja. Tgħix ġustament, ġifieri tgħix skont il-liġi tiegħi u tħobb il-ħniena u timxi bl-umiltà mal-Alla tiegħek. Quddiem Alla infinitu etern. Bil-fors bl-umiltà rridu nimxu. Bil-fors. Aktar ma tiftakru li aħna maħna xejn li f'trapp u rmiet, però l-ipokriti rridu il-popolarità. U jinnefħu li nfushom ta' fuq il-Fariżew li mar fit-templu biex jitlob, tajjeb, talab hekk fih innifsu, mhu minn qed jitlob il-Alla. Ġitu qal le, dak qed itkellem li nnifsu. U qal nirringrazzjaku Alla. Li mhix bħal bnedmin uħju bħal dal-pubblikan. Insum darbtejn fil-ġimanat id-deċmi u jagħmel lista twila tal-opri tajba li qed jagħmel. U Ġesu dik it-tip ta' attitudni jikkundanna. Jikkundanna. Dak il-pubblikan li sempliċement talab u Alla kun ħanim miegħi il-midneb. Ġesu qal dan niżel f'daru ġustifikat. Dan niżel f'daru maħfur quddiem Alla. Ġesu ukoll jattakka din il-fissazzjoni li kellhom fi żmienu ta' titoli. It-titoli jagħmlu bina aħna, le? It-titoli jagħmlu bina. Jekk wieħed għandu titlu jew għandu littri wara ismu, dak wasal fejn għandu jasal. Issa ħallih li forsi huwa espert fil-Franċiż għax gradwat fil-Franċiż. Imma mbagħad huwa arabasija fi kwankwa qasam ieħor. Ġesu jgħidilna intom tkunux imseħin rabbi għax wieħed u l-għallim tagħkom u intom il-koll aħwa. Ir-rabbi kien l-għallim tat-Tora. It-Tora kienet il-liġi ta' Musa u dak kien mgħallem illi jistruxxi l-ħadd ieħor. Dan qisu l-ekwivalenti għad-dottore tal-lum. Se jkun dottore fil-teoloġija, fil-filosofija, fi kwalunkwe ħaġa, imma li għandu titlu dottore. Allura da bil-fors tajjeb. Da bil-fors tajjeb. Ġesu, infatti, Ġesu nifsu kienu jsejħulu rabbi, jekk tiftakru sewwa. Marija meta ratu irxuxtat mill-mewt, għadu rabbuni li fisser mgħallem kbir tiegħi. U nies oħra indirizzaw bħala rabbi. Ir-rabbini biex iżommu l-prestiġju tagħhom ma kunux jitkellmu man-nisa fil-pubbliku. Għalhekk id-dixxipli meta raw jitkellem mas-Samaritana mal-bir staġbu li kien qed jitkellem ma' mara. U wieħedhom it-tnejn xarru każa staġbu. Araw il-ġenwinità ta' Ġesu, li qed jaraf dil-mara persuna li jeħtieġ tkun salvata. Li kien qed iħobba billi jarrafa li hu nnifsu l-ilma ħaj li wieħed jixrob biex jgħix għal dejjem. X'differenza bejn il-ġenwin u r-reċtar. Issa jew ħadd missierkom fuq l-art għax wieħed hu missierkom smewwieti lanqas ma għandkom tkunu msejħin mexxejja għax il-mexxej tagħkom hu wieħed il-Kristu. Allura Ġesu hawnhekk neħduh litteralment illi mela lil dak li ġabri fid-dinja missier
ma nistax nsejħlu missier jew jew papa jew daddy, ovvjament Ġesu mhux qed jgħidlek. Ġesu qed jitkellem il-ħsieb spiritwali tagħna għandu jkun dirett u devot lejn Alla waħdu. Nies oħra ntuhom il-ġieħ li jistħoq ilhom u daqshekk. U daqshekk. Ġieli smajt illi xi ħadd jgħidli imma l-qassis ma seħlux fader jiena, qed tifhem. Ma naqbilx. Ma naqbilx. Fis-soċjetà huwa magħruf bħala Father Thomas. Qed tifhem. Ovvjament meta seħlu Father Thomas ma jfissirx li jiena qed nirrikonoxxih bħala il-missier spiritwali tiegħi. Hemmhekk huwa magħruf. Niftakar darba tkun żgħir u kont qed nitkellem ma' qassis u kull darba ndirizzajtu bl-isem personali tiegħu, fl-aħħar irid jkolli wiċċi għalli sejjaħli Father. Tinduna li dawn in-nies huma propjament teatrini. Iridu dik il-fama, iridu dak il-prestiġju, iridu dak l-approvazzjoni tan-nies. U minix qed ngħid li aħna ħielsa minn din il-marda, qed nitkellem hekk biex aħna nfusna nkunu bassa stretta fuq nfusna. Fatti Pawlu lil-Korintin għalilhom intom għandkom imqarrik għandkom 10,000 għallim fi Kristu, madankollu ma għandkomx ħafna missirijiet għalilhom. Għax fi Kristu Ġesu jien nissiltkom permezz tal-Evanġelju. Pawlu qed xabaħ li nifsu ma missier illi għaxxandrilhom l-Evanġelju tajjeb dawn in-nies permezz tiegħu salvaw u Pawlu qed iqabbel li nifsu bħala missier. Ma fija xejn ħażin. Sakemm iżomma fil-post tagħha. Ċertament Pawlu ma kellu ebda ħsieb illi ħarsu lejh bħalli kieku u indispensabbli għas-salvazzjoni ta'. Ara il-kleru kattoliku jgħidulek illi mingħajrna ma salvax. Mingħajr ma salvax. Għaliex? Għax huma d-dispensaturi tas-sagramenti. Mingħajrhom is-sagramenti ma jistgħux jitħadbu. U minn is-sagramenti m'hemmx salvazzjoni. Hija sistema li tiċċentra fuqhom infushom. Il-fidi Kristjana hija illi il-Vanġelu għal essenzjali. Il-Vanġelu, mhux aħna n-nies, il-Vanġelu. Pawlu qal illi il-predikatur tal-Alla jista' jkun marbut bil-ktajjen imma l-kelma tal-Alla mhix marbuta. U l-kelma tal-Alla li għandna bżonn, il-kelma tal-Alla li hija essenzjali għar-ruħna. Forsi allura ma nistgħux nsejħulek pastor, għamlu li tridu. Ma nfittix it-titoli u naħseb jiena kwalunkwe mexxej fi knisja għandu jkollu dal-atteġġament. Nippreferi issejħuli bl-isem li tatni ommi Pawlu u tobdu l-kelma tal-Alla. Milli sejħuli pastor u tagħmlu fattikom. Qed nirraġunaw? Naħseb jiena ma nistax inkun aktar ċar minn hekk. Iva, mista nuru rispett u mħabba u apprezzament lejn il-mexxejja spiritwali tagħna. Xi ħaġa ovvja. Il-Bibja tisħaq fuqha. L-ewwel Tessalonkin, pereżempju, jew anke l-ewwel Timotju, kapitlu 5 vers 17, il-presbiteri li presiedu tajjeb għandhom nkunu magħdudin denji ta' unur doppju, speċjalment dawk li jitħabtu fil-kelma u fit-tagħlim. Dawk li huma mixħutin iddedikati biex jistudjaw il-Bibja, ħalli jgħalmuha b'mod korrett il-ħaddieħor ħaqhom l-unur. Hija xi ħaġa ovvja. U Pawlu lil Tessalonkin ukoll jgħidilhom illi nirrikjestawkom l-aħwa biex tirrispettaw il-dawk li jitħabtu fostkom u jippresiedu fostkom fis-sit u jammonukom, iwissukom ġifieri. Istmawhom fl-għoli ħafna, fl-imħabba, minħabba xogħolhom. L-istima lejn nies li qed jagħmlu hekk il-ġid għandha tkun hemm. Da parti tal-għalliem
L-għalliem għandu jżomm attitudni ta' għaddej. Pawlu qal minu Apollo u minu Kefa u minu Pawlu sempliċement għaddejja li bihom intom emmintu. Għaddejja. Dabora jgħid iqabbel nifsu ma' ġarra tal-fuħħar. Ġarra tal-fuħħar. Jista' jkun hemm xi ħaġa aktar umli u fraġli u blasiwi ġarra tal-fuħħar. Biex il-qawwa talla meta tkun operattiva in-nies jgħidu mhux Pawlu, dak l-ispirtu talla bil-fors. Biex jikkonvertew daqshekk nies l-ispirtu talla. U allura dejjem il-krettu u l-glorja jieħodha Alla l-imbierek. Aħna nħawlu, nsaqqu, pero nafu il-ħajja spirituali Alla jrid jagħtiha. U allura il-fidi tagħna għandha tkun diretta lejh u lejh biss. Lejn ebda għalliem fuq l-art. L-għalliema fuq l-art jiġu jmorru. Huma dispensabbli. Ngħaddu minn ajrhom. Għaliex għax Alla għajjem għalliem oħra, katekisti oħra, evangelisti oħra. Fil-frattemp il-mexxej ta' kwalità jieħu pjaċir isefter, jieħu pjaċir jaqdi, jieħu pjaċir jimita lil-sidu meta Ġesu qal illi bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, ma biex jaqdi. Biex jagħti ħajtu bħala riskat għal ħafna. Ix-xogħol tal-mexxej huwa illi jonfoq u jintefaq għal ġid u l-benesseri tal-merħla illi Alla qed jafda taħt idejh. Daqshekk biss. Illi jimita li jemula lil-sidu dik hija l-pjaċir tiegħu u dak huwa s-sodisfazzjon tiegħu. Il-kbir isir bħaż-żgħir jgħid Ġesu fil-vers 11 imma l-ikbar fostkom se jkun serv tagħkom x'idea rivoluzzjonarja vera. L-ikbar fostkom huwa dak li jaħsel ir-riġlejn, huwa dak li jsefter, huwa dak li jaqbad l-xkupa, huwa dak illi jagħmel azzjonijiet ta' umiltà li ħadd ieħor. Illi jxammar il-kmiem u jservi u jekk ma jara ħadd tant l-aħjar. Għaliex? Għax jemmen il-wieta talla. Isimgħuha. Kull min jolli lu nnifsu għad ikun umiljat. Imma min jumilja lu nnifsu għad ikun molli. Il-għaddej talla m'għandux għalfejn fittex reċti, m'għandux għalfejn fittex il-proset tan-nies, għaliex? Għax jaf illi la jiġri l-korsa tiegħu. U jaqdi Alla bl-umiltà u bit-trasparenza għada pitada Alla se jollih fi żmien propizju. Jemmen il-weda Alla. Però l-infidili dawn il-nies reliġjużi minn fuqhom bihom fushom jitlebilpu għall-eżaltazzjoni issa jridu jkunu eżaltati issa. Aktar ma jsibu ruħhom fuq il-pedestal issa tant l-aħjar. Tant l-aħjar. Le, il-bniedem talla jaf jistenna. Jaf jistenna. Għax jaf illi mal-miġġa ta' Ġesu se jkun rikompensat u rikompensat bil-kbir. Ġesu mela f'dan id-diskors tiegħu qiegħed jiftinna għajnejna dwar konċetti jew ideat folots dwar għejx inġust quddiem Alla. Dwar ideat żbaljati dwar ministeru, il-ministeru mhux min jitolla l-iżjed, imma min b'saqajh mal-art iservi prattikament. U wkoll jikkorreġilna l-idea bażwija tagħna minu ta' bilħaq kbir. Minu kbir? Min isir bħaż-żgħir. Min isir bħaż-żgħir. Mhux il-famuż, il-fidil. Mhux kemm inti famuż, kemm inti fidil fis-servizz tiegħek lejn Alla. Għaliex Ġesu issiru jgħidilna l-arroganti, n-nies li jaħsbu li huma xi gran mastru, dawn qed ikunu xkanati mal-art. Mentri dawk li jkunu mxew b'umiltà għad jirċievu dik il-kelma ta' komendazzjoni minn fom sintom stess. Prosit għalik, għaddej tajjeb u fidil. Int kont fidil fil-ftit,
jien se nagħmlek fidil fil-ħafna, idħol fil-ferħ ta' sidek. U dik hija il-mira tagħna. Li finalment nisimgħu il-prosit mhux mingħand in-nies, mingħand Ġesu Kristu, għax huwa li mgħallem tagħna. Allura il-Kristjan tal-affar tiegħu huwa kuntent li jistinka assaltna b'kull integrità, b'simpatija, b'ispiritwalità vera, b'umiltà, b'sabar. Għaddi ferrieħi. Għax Alla oġbu li daħlu fil-xirka miegħu. Allura jfittex li jkun mimli grazzja ma' ħadd ieħor, mimli ħniena mħabba u altruizmu. Iwettaq ir-rwol tiegħu bil-ferħ. Dawn il-Farizej meta kienu jisumu kienu jidhru malinkoniċi, mimlin dwejjaq biex ħadd ieħor jinduna qegħdin isumu. Imma l-Kristjan ta' veru huwa ferħan. Għaliex? Għax jaf li Alla irrikonċiljah miegħu, ħabbu miegħu nnifsu permezz Ġesu Kristu. U dik ir-rikonċiljazzjoni, dik il-maħfra li rċieva timlih bil-ferħ. U jirraġuna Alla l-imbierek u milja li nnifsu ġie fostna biex jollini miegħu. U allura jien bħalu mhux tal-li ma jimpurtax inservi u għall-privileġġ tiegħi illi inservi. Pietru għalhekk jgħid lill-presbiteri ta' żmienu jgħidilhom iraw il-merħla tal-la fostkom billi tissorveljaw mhux bġejjil imma volontarjament skont ir-rieda tal-la lanqas brejba lieh materjali kif jagħmlu ħafna nies imma billi tkunu eżempji għall-merħla. U l-aħjar eżempju huwa illi aħna nimxu fl-umiltà ma' Alla tagħna. Andrew Bonar, il-awtur Kristjan, darba għalek għal ninduna li Kristjan qed jikber fil-qdusija meta jibda jitkellem wis inqas dwar nnifsu u ħafna aktar dwar Ġesu Kristu. Ħsieb sabiħ. Tista' tikkalkula fejn wasalt. Għannu għet t-laqa maħatti uħin ħsibek biex tajdlu l-esperienzi tijek u t-neffaħ l-importanza tijek, jew il-sujġet tijek u t-tema tijek hija Ġesu Kristu. Ġesu Kristu li mieta għalija, ħabni u mieta għalija. Ġwan il-Battista qal u Ġesu jeħtieġ li jikber, imma jien jeħtieġ li nonqos. U nista' nassigurakom l-aħwa. Għad, ma nistgħu nonqsu żejjed. Għad. Ma taħsibx illi tista' tonqos tisparixxi fil le. Għad ma tista' tonqos żejjed. Tixtieq servi bħalma serva Ġesu? Tixtieq tgħaddi bħalma qdina hu? Għad fadal wisalik. U la darba tidħol f'dal-qasam ta' qadi li ħadd ieħor nista' nassigurakom illi ftit issibu kompetizzjoni. Amen.